Cyrus Engerer huwa l-membru parlamentari Ewropew elett sabiex jibda jokkupa s-siġġu vakat minn Miriam Dalli fil-Parlament Ewropew. Huwa ġie elett waqt elezzjoni każwali li saret il-ħamis filgħodu fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar. Huwa serva bħala konsulent strateġiku ewlieni fi ħdan il-Ministeru għall-Ambjent, tibdil fil-klima u l-ippjanar, u wkoll attivist għad-drittijiet ċivili u kien fuq quddiem f'diversi kampanji f'Malta li xprunaw l-introduzzjoni ta' drittijiet u libertajiet ċivili. F'kumment hekk kif ġie elett semma l-oqsma li se jiffoka fuqhom. L-iktar oqsma li ħankun qiegħed nifoka fuqhom huma l-ambjent u allura il-mod ta' kif qegħdin inbidlu l-mentalità f'pajjiżna favur ambjent aħjar, arja aktar nadifa u tibdil fil-klima li huma importanti ħafna. Id-drittijiet ċivili u drittijiet tal-bniedem kienu żewġ oqsma li dejjem ħdimt fuqhom u li ħankompli naħdem fuqhom fi żmien li ġej. Engerer stqar ukoll li jixtieq jara li s-sitt Ewroparlamentari Maltin jiġbdu ħaber wieħed b'risq pajjiżna. Preżenti waqt l-att tal-voti kien hemm id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef. Fis-qarrija l-Partit Laburista awgura lil Cyrus Engerer għal din il-kariga ġdida u għall-aktar ħidma sfiqa.